Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri għad-disa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għadni ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt merijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna iwassanna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla, inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna wlied id-dawl, għamil li qatt iżjed ma jaħkmuna dlamijiet tal-ħażin, imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktib tal-Ġenesi. Meta Zakk kien xjieħ u għajnejh kienu ċajprulu tant li ma kienx baqa' jara, sejjaħ lill-ibnu l-kbir Eżaw u qallu ibni u dan wieġbu hawn jien u kompla jgħidlu hawn jiena xjaħt u ma nafx meta semmut. Issa qbad it-tamir tiegħek, il-ħorġa u l-qaws tiegħek u mur fir-raba u aqbad li l-kaċċa. Imbagħad għamilli ikla tajba kif inħobb jien u ġibieli ħalli nikola u mbirkek qabel immut. Rebekka kienet qiegħda tissemma meta Eżak kien qiegħed jitkellem ma' Eżaw ibnu u Eżaw telaq lejn ir-raba l-kaċċa u biex iġib xi ħaġa d-dar. U Rebekka ħadet l-ilbies ta' Eżaw bina il-kbir li kien għadu d-dar u libsithom lil Ġakobb bina żgħir u ksietlu idejh u l-artab ta' għonqu bil-ġilud tal-gidjien. U hi tat f'idejn Ġakobb bina l-ikel tajjeb u l-ħobs. U marħdejn missieru qallu, Missier, u dan wieġbu hawn jien min int ibni. U Ġakobb wieġeb lil missieru, jien Eżaw, il-kbir tiegħek. Għamilt kif għedtli. U missa u kul mill-kaċċa tiegħi, imbagħad berikni. U Iżak qal lill-ibnu, kif inhi din li sibta hekk malajr? U wieġbu għax il-mulej ġabieli qudiemi. U Iżak qal il-Ġakobb, ersaq l-hawn ħammissek ibni,
ħanara jekk intix tassew Eżaw jew le. U Ġakob resaq lejn missieru Iżak u dan messu qal: il-leħen leħen Ġakob, imma l-idejn id-dejn Eżaw. U ma għarfux għax idejh kienu qishom idejn miswafa ta' ħuh Eżaw. U bierku u staqsih: inti tassew ibni Eżaw? U wieġbu: jienu. U qallu: newwilli mela ħalli niekol mill-kaċċa ta' ibni biex imbierkek. U nowillu l-ikel li kien ġieblu imbit u li xorob. U Iżak missieru qallu: ersaq lawn u butsni ibni. U hu resaq u biesu. Iżak xammem ir-riħa tal-biesu u bierku qallu: ara, riħet ibni, bħal riħa tal-għalqa, imbierek mill-mulej. Jatik Alla minn nida ta' smewiet u mill-frott tal-art kotra ta' qamħ u mbit. Lilek qatt jaqdu l-ġinus u quddiemek imilu l-poplu, int tkun l-aqwa fost ħutek u quddiemek imilu ulied ommok, misħut min jisħtek u mbierek min ibierkek. Il-kelma tal-mulej idroddu ħajr lill-Alla. Sam responsorjali, faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, flimkien, faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. Faħru isem il-mulej, faħruh għaddejja tal-mulej. Intom li qegħdin f'dar il-mulej, fil-wesat tal-madwar it-tempju ta' Alla tagħna, flimkien, faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. Faħru l-mulej għax hu tajjeb, għannu lill-ismu għax hu sabiħ, għax għażel il-mulej il-Ġakob lill-Iżrael biex ikun poplu tiegħu. Flimkien, faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. Naf tassew li kbir il-mulej fuq l-allat kollha Alla Sidna. Kull ma jogħġbu l-mulej jagħmel fis-smewiet u fuq l-art, fil-baħar u fil-qiegħ tal-ibħra kollha. Flimkien, faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. Ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien resqu lejn Ġesu id-dixxipli ta' Ġwanni u qalulu: għaliex aħna u l-Fariżej insumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux? Qalilhom Ġesu: u għall-mistednin tal-arus se jsewdu qalbhom sakemm l-arus ikun għadu magħhom, imma jasal il-jum meta l-arus jeħdulhom minn magħhom u mbagħad isumu. Ħadd ma jraqqa libsa qadima biċ-ċadra ġdida, għax inkella ir-roqa sellet il-libsa u t-tiċrita tikber. Anqas ma jqiegħdu l-inbit il-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild, għax inkella id-damiġġani jinfaqgħu, l-inbit jinxteret u d-damiġġani jintilfu. Iżda inbit ġdid jitfgħu f'damiġġani ġodda u hekk iżommu tnejn. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ħadd ma jqiegħed inbit fġid f'damiġġani qodma. Forsi jinstema' kemm xejn stramb f'widnejna dan il-kliem ta' Ġesu, imma qed jgħidilna xi ħaġa importanti ħafna. X'inhu dan l-inbit ġdid illi minnu qed jitkellem Ġesu? L-inbit ġdid huwa il-ħajja ġdida illi Ġesu joffrilna. Ħajja fl-ispirtu, ħajja mimlija bimħabba, ħajja mimlija bil-maħfra, ħajja mimlija bil-paċi. Min minna ma jixtieqhomx l-imħabba, il-maħfra u l-paċi fil-ħajja tiegħu. Imma biex din il-ħajja ġdida nkunu nistgħu nħadnuha, biex aħna nħaddnu il-proposti kbar illi jagħmlilna Ġesu, irridu nkunu damiġġani ġodda. Jiġifieri nies
qalb miftuħa, nies qalb illi lesta illi titbiddel, qalb illi kapaċi tilqa l-imħabba u l-ħina Alla. U dan mhux dejjem faċli, għax ħafna drabi aħna inħobbu nibqgħu fil-kumdità, ħafna drabi huwa komdu għalina nibqgħu fid-drawwa, nibqgħu fl-antika, aħna nisimgħu spiss, speċjalment fl-ambjenti tal-Knisja, li kien-birka espressjoni għax dejjem hekk għamilna. U aħna biex nilqgħu il-bidla illi jipproponi l-Ispiritu Santu irridu nsiru damiġġani ġodda. Ħafna drabi l-mulej jitlob minna passi fid-dlam, jitlob minna it-telqa fidejh, jitlob minna li aħna ma nibqgħux igranfati mas-sigurtajiet tagħna. U qed jistaqsina, u qed jgħidilna llum Ġesu permezz ta' din il-kelma, tridni nagħmel xi ħaġa ġdida fik? U din il-kelma li qed titina l-mulej illum, ejjew nistaqsu lil nfusna u nwieġbu bis-sinċerità mingħajr ma noqogħdu nagħtu x-xemx bl-arbil, qed inħallu lil Alla jġedded fina dak li jgħejja għaliex aħna mhux l-ewwel darba li nħossuna nejjew nimxu wara Ġesu. Inħossuna nejjew ngħixu l-valuri tal-Vanġelu. Qed inħallu lill-Ispirtu jagħti direzzjoni ġdida lill-fidi tagħna, jew inkella qegħdin sempliċement nitfgħu l-inbit ġdid f'qalb illi ma tix tinbidel. Nistgħu nisimgħu ħafna qudies, nistgħu nifhmu ħafna omeliji u programmi reliġjużi u nieħdu sehem f'laqgħat spiritwali u ngħidu ħafna rużarji u nagħmlu devozzjonijiet u f'ħajjitna jibqa' kollox l-istess. Għaliex l-inbit il-ġdid ikun qed jitferra f'damiġġani qodma, jiġifieri fi qlub illi ma rridux jinbidlu. Il-bidla hija sfida dejjem. Għaliex? Għaliex taqlana mill-kumdità tagħna, taqlana mill-ħafna sigurtajiet tagħna. Illum nitolbuh lill-mulej itina qalb miftuħa. Mulej, għamel minna damiġġani ġodda. Mulej neħħilna il-qalb jibsa tagħna. Għatina qalb illi taf tisma', għatina qalb illi kapaċi tilqa' l-kelma tiegħek u tgħixha. Aħna mhux qegħdin nitkellmu minn sempliċement bidla tal-qoxra ta' barra, dik hija faċli u forsi nagħmluha ta' spiss. Ġesu ma ġiex biex jibdilna minn barra, Ġesu ġie biex jibdilna minn ġewwa. Ġesu jistedinna għal bidla tal-qalb. Il-kliem ta' Ġesu jipprovokana għal bidla ta' vera ġewwinija. U jekk aħna inħalluh jaħdem fina, l-inbit ġdid tiegħu, l-Ispirtu tiegħu jagħmel minna nies ġodda, knisja ġdida, komunità ħajja li tkun tidher li tassewwija komunità li temmem f'Ġesu. Inħalluh il-Ġesu jferra fina l-inbit tiegħu, inħalluh lil Ġesu jerġa' jibda fina xi ħaġa ġdida. Ġesu, nitolbuk illum ejna sabiex nisimgħu leħnek b'kuraġġ u fiduċja, neħħi minna dak kollu li jorbotna u għatina qalb ġdida u miftuħa illi kapaċi tafda fik. Induru lejn il-mulej Alla tal-ħajja u tal-ferħ illi kuljum jistedinna għal mejda ta' ibnu Ġesu u nresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ngħidu mulej ismana. Mulej ismana. Biex il-Knisja, il-poplu ġdid ta' Alla, twassal b'sempliċità il-ferħ tas-salvazzjoni nitolbu. Mulej ismana. Biex il-poplu l-mażul tar-rabta l-qadima jasal għal-midja tal-fidwa fi Kristu nitolbu. Mulej ismana. Biex min għaddej minn żmien diffiċli u tadbatija isib il-qawwa fil-fidi u qatt ma jieqaf jittama nitolbu. Mulej ismana. Biex l-Ewkaristija li niċċelebraw tkun is-sinjal tal-ħajja ġdida li jagħtina Kristu nitolbu. Mulej ismana. Alla tal-ħnina illi tatina illi ngħixu ferħana fil-preżenza tal-feddej tagħna Ġesu. Mexxi l-passi tagħna fi triqatna lejk sa ma naslu biex niċċelebraw l-ikla ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Amen.
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla inti joġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna il-frott tagħhom. Għamel li s-servizz tagħna jkun jixraq lis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti joġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddu lek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk imsieħba mal-qtajja tal-anġli, ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xoġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox,
flimkien ma l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slimu laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom U miegħek ukoll. nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu li jneħħi d-nub tad-dinja. Ħen jindawk mistidna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnilek u li bija tqarbilna. Ħalli ninaqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
bil-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw bliema għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li Talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Alla tagħna smat talb tagħna, iħlesejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik ismat talb tagħna, Ġesu twilet għalina u li tikum nidem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-nubitna, għadisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irbeħ kollha, l-aktar dawk jandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw l-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkien fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma u lina l-intijomna għalik isma t-talib tagħna. Ġesu li twilet għalina u ritikom li dem bħanna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-rwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw bit-tieni misteru minn tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritin kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejnija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik ismat talbtana, Ġesu twilet għalina li tikum bidem bħanna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħina tiegħek li konsidraw it-tielet misteru minn tal-ferħ. Meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik ismat talbtana, Ġesu twilet għalina u li tikum bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħalisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħmina tiegħek. Nikkonsidraw ir-raba misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa,
nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija, kimbirk inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija, kimbirk inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija, kimbirk inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija, kimbirk inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina li tikom li dem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, għalisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn ta' ħdina tiegħek. Nikkonsidraw il-ħames misteru minn tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid inti fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija, kimbirk inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija, kimbirk inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija, kimbirk inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija, kimbirk inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija, kimbirk inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija, kimbirk inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija, kimbirk inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija, kimbirk inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija, kimbirk inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija, kimbirk inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina li tikum li dem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek
Ikull li trid inti fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Ħafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa bidek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla itlob għalina midinbin. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missieru lil Libenu lil Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt talb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorium. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Omm Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek u li Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin medwejat issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddis Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tana, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, birek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Omm Alla Marija Santisma, imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe, arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin tiegħu kollha.